B'kollaborazzjoni bejn il-Fakultà tal-Health Sciences u l-Fakultà tal-Inġinerija fi ħdan l-Università ta' Malta, il-proġett nazzjonali SEED għandalan li jittejjeb l-arfin dwar l-ewwel 3 xhur ta' tqala f'Malta. Dan l-istudju se joħloq l-ewwel bażi moderna ta' data dwar dan il-qasam billi analizza l-informazzjoni tal-isptar u fl-istess ħin jifhem aħjar l-esperjenzi tan-nisa u l-isfidi li jiltaqgħu magħhom il-professjonisti tas-saħħa. Dr. Lara Sammut, ir-riċerkatriċi ewlenija tal-proġett, spjegat li l-istudju se jsir f'diversi fażijiet biex tinġabar kemm informazzjoni kwantitattiva kif ukoll esperjenzi diretti. Fl-ewwel fażi ta' dan il-proġett se nkunu qed naraw kemm nisa qed jużaw dan is-servizz ġewwa l-Isptar Mater Dei biex konna stampa iktar moderna biex ngħidu hekk tas-servizzi li qed nofru. Imbagħad fit-tieni fażi tiegħu il-proġett se nkunu qegħdin nitkellmu ma' dawn in-nisa biex nifhmu aħjar l-esperjenzi tagħhom. Spjegat ukoll li l-proġett jinvolvi wkoll il-professjonisti fil-qasam tas-saħħa. Imbagħad fit-tielet fażi ta' dan il-proġett se nkunu qegħdin nifhmu aħjar l-isfidi tal-professjonisti, ġifieri t-tobba, ir-radjografi, il-qwiebel, se nkunu qed nifhmu l-isfidi li jaffaċċjaw meta jkollhom bżonn jagħtu din id-dijanjosi lil dawn il-pazjenti. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka Kita Tsopardi qal li skont statistika uffiċjali bejn 10% u 25% ta' tqala ma jkomplux minħabba komplikazzjonijiet u għalhekk sostna li dan l-istudju għandu jgħin biex jissaħħu s-servizzi kemm favur is-saħħa tal-mara u anke tat-tarbija.